Il-proġett tal-impjant il-ġdid tal-gass f'Delimara se jitlesta skont kif Skedat. Dan intqal mill-koordinatur tal-istess proġett Kunz. Kunz jifforma parti minn Gasol, il-kumpanija ewlenija li hija involuta fil-konsorzjum qabbad biex jibni l-proġett. Huwa qal dan meta kien mistoqsim il-gazzetta lokali Times of Malta tal-jum ta' Tnejn. Kunz qal li minkejja li fuq is-sit ma jidher l-ebda ċaqliq, xogħol ta' pjanar, diżinjar u studji biex jaraw jekk jistax isir bini fuq il-pedamenti huma lesti huwa mistenni li numru ta' inġiniera jagħmlu ispezzjonijiet fiżiċi l-ġimgħa d-dieħla. Żied jgħid li d-dati stabbiliti biex il-proġett jitlesta li jinkludi ħażna fuq il-baħar għadhom possibbli. Il-gazzetta rrappurtat ukoll lill-Ministru Konrad Mizzi huwa tal-istess idea hekk kif qal li l-proġett se jitlesta skont il-pjan tal-Ene Malta. Ir-rappreżentant ta' Gasol saħaq ukoll li l-kumpanija m'għandha l-ebda problemi finanzjarji. Il-konsorzjum li se jibni l-proġett jinkludi wkoll Sokar li hija l-kumpanija taz-Zejt tal-Azerbajġan kif ukoll il-kumpaniji Siemens u Gem Holdings.